Fil-programm tal-lum se nitkellmu dwar kitbiet differenti. Se nħarsu lejn xi xogħlijiet mużikali li nsibu fl-Arkivju tal-Katidral tal-Imdina. Lejn l-aħħar tas-sittinijiet tas-seklu 20, numru kbir ta' xogħlijiet mużikali bdew jinġarru lejn l-Arkivju tal-Katidral tal-Imdina. Hawn beda xogħol rigorus biex dawn il-biċċiet mużikali jiġu klassifikati skont il-kompożitur. Bdew jiġu skoperti kompożituri Maltin li kienu intilfu fit-tessut ta' żmien. Minn dak iż-żmien lil hawn saru diversi riċerki u ġew pubblikati numru ta' studji dwar dawn ix-xogħlijiet mużikali. Hawn titqajjem kurżità. Għaliex insibu arkivju mużikali ġewwa arkivju ekleżjastiku? L-idea li l-Arkivju tal-Katidral jarrikixxi ruħu kif inhu llum hija ġrat mod awtomatiku għaliex mal-funzjoni liturġiċi tal-Katidral hemm bżonn il-kompożizzjoni mużikali. U ma' twaqqif tal-Kappella Mużikali tal-Katidral fl-1619 mill-isqof Baldassar Karjares u mal-ħatra tal-ewwel maestru di kappella uffiċjali għaliex nafu li kien hemm maestru di kappella oħrajn anke fil-perjodu tard medjevali fis-seklu 15 u fis-seklu 16. Imma fl-1619 wara l-ħatra ta' Don Francesco Fontana minn Sqallija li kien Assis bħala maestru di kappella tal-Katidral, l-arkivju mużikali, il-repertorju mużikali beda jikber. Għalkemm diġà nafu li kien hemm xogħlijiet oħrajn preċedenti illi sfortunatament m'għadhomx jeżistu. Raġuni hija illi għal raġunijiet storiċi ma nafux sar minnhom. Għandna biss inventarji tagħhom ta' xogħlijiet mużikali li ntilfu, iżda li ma' żmien minn Maestro Domenico Francesco Fontana il-qudiem l-arkivju mużikali baqa' jarrikixxi. F'dan l-arkivju insibu mużika tal-hekk imsejħa maestri di kappella. Min huma dawn? U kemm qegħdin imorru lura fi żmien? Għal-bidu l-maestri di kappella kienu Taljani u Sqallin. Sa nofs is-seklu 17 il-maestri di kappella kollha tal-Katidral kienu Sqallin jew Taljani. Pereżempju nsemmi lil Andrea Rinaldi, Don Francesco Fontana, Antonio Campochiaro, Giovanni Laforgia u oħrajn. Huma kienu jew jagħmlu kompożizzjonijiet skont il-kommissjoni li jkun għamel il-kapitlu biex jiktbu xogħlijiet għal speċifikament tal-Katidral. Jew inkella jixtru kopji stampati ta' mużika importanti li kienet qed tiġi prodotta fil-Knisja Kattolika Rumana għal funzjonijiet liturġiċi tal-Katidral. U dawn uħud minnhom huma uniċi fid-dinja għaliex xi kopji eżistenti huma biss konservati fl-Arkivju tal-Katidral. Wara dawn il-kompożituri Taljani, il-Maltin bdew jitħarġu wkoll. U wara li Giuseppe u Domenico Balzano kienu appuntati maestri di kappella, nibdew naraw ġenerazzjonijiet ta' maestri di kappella Maltin. Bħal Giuseppe Gristi, Belinio Zerafa, Francesco Zoppardi u oħrajn. Dawn imorru lura għal seklu 17. Ġifieri ix-xogħlijiet importanti li għandna tagħhom imorru lura għal il-bidu tal-1600, għandna xogħlijiet pereżempju uniċi bħal ta' Bonaventura Rubino, Messa Adu Ekori, xogħlijiet oħrajn ta' Vincenzo Tozzi, u kopja unika ta' Claudio Monteverdi, u xogħlijiet ta' awturi, kompożituri mhux magħrufin. Fil-fatt l-ewwel batch ta' manuskritti, l-ewwel 100 manuskritt huma mhux autografati, ġifieri m'għandhom l-ebda firma taħtom, u dan qajjem possibilità għal mużiċisti u l-mużikologi biex jippruvaw jagħtu attribuzzjoni. Fil-mużika mhux faċli tagħti attribuzzjoni, mhux bħal kwadri, għaliex meta inti għandek diversi stili u influenzi minn kompożituri li tista' tkun tagħhom, tista' ma tkunx, u allura diffiċli wieħed jagħmel attribuzzjoni.
Il-mużika Maltija hija monija b'ġeneri differenti. X'inhi l-importanza ta' din il-mużika fil-kuntest Malti u anke dak Mediterranju? Fl-Arkivju tal-Katidral, l-ewwel ħaġa l-Majsi di Kappella kienu jindbatu primarjament fil-belt ta' Napli jistudjaw. Ġifieri jew fil-Konservatorju ta' San Pietro Majella, jew Ġesu Kristo dei Poveri, ġifieri l-influenza hija waħda naplitana. Però dejjem għandhom il-laqta oriġinali tagħhom, ġifieri xogħlijiet ta' Benino Zarafa biex ngħidu hekk, jiena nitkellem ma' diversi mużikologi, għalina huwa Sebastian Bach Malti, għaliex ix-xogħlijiet tiegħu juru ċertu ġenjalità fil-kompożizzjoni. Ġifieri hemmhekk naraw l-apiċe tal-mużika Maltija tas-seklu 18. Huwa rajh mingħajr ma jinżalu l-kappell jiġi Francesco Zoppardi, ġifieri li dan kiteb madwar 250 xogħol mużikali, ġifieri qed nitkellmu fuq repertorju vast tul is-snin tiegħu li jagħmel Maestro di Kappella. Zarafa, per eżempju, għamel 44 sena Maestro di Kappella fil-Katidral u għed jista' jimmaġina kemm ta' xogħol u x'kontribut wiret l-Arkivju tal-Katidral li fil-maġġoranza tagħhom sostanzjalment ftit smajnihom għaliex għalkemm saru xi edizzjonijiet u saru xi kunċerti imma fis-sustanza tagħhom qatt baqgħna ħafna x'nitalmu u x'niskopru. Se mmorru lura fi żmien u nħarsu lejn l-eqdem biċċa xogħol mużikali li nsibu f'dan l-arkivju. L-eqdem mużikali għandu l-Katidral huma l-kantiċi akwitani li għal raġunijiet storiċi qatt ma kienu intenzjonati biex ikunu fl-Arkivju tal-Katidral. Iżda dawn spiċċaw wara li kienu konservati fil-Kappella ta' Sant'Anna fil-Forti Sant'Angelo fi żmien l-Anġuvini, imma ma' żmien dawn għal xi raġuni spiċċaw hawnhekk. Huma kotba liturġiċi, qari tas-sigħat u testi mill-Bibja li huma kantati b'mod monofoniku, jiġifieri melodija biss mingħajr akkumpanjament. Dawn imorru lura għas-seklu 12. Mbagħad warahom naraw ukoll il-libri korali li kienu ordnhom l-isqof Martino Rojas fl-1572 u saru minn patri f'Sqallija, f'Zinjano, u dawn kienu jiservu għal funzjonijiet liturġiċi fil-Katidral. Ovvjament mbagħad minn hemm tibda l-attività mużikali għaliex il-Katidral kien ċertu kompetizzjoni bejn il-Maestri di Kappella li kellu l-konkatedral il-Knisja Konventwali tal-Ordni u l-Katidral tal-Imdina. U allura naraw li kien hemm ċertu ipika anke f'dak li produzzjoni għal mużika liturġika fiż-żewġ knejjes prinċipali ta' Malta ta' dak iż-żmien. Nisimgħu ftit aktar dettalji dwar dan il-grupp ta' kompożituri magħrufa bħala i-Maestri di Kappella. Fost in-numri ta' Maestro di Kappella li nsibu li kienu jidderiġu il-mużika u jieħdu ħsieb il-mużika tal-Katidral, mir-repertorju ġo dan l-Arkivju nsibu l-mużika ta' Giuseppe Balzano. Wieħed mill-manuskritti u l-uniku manuskritti ta' dan il-kompożitur huwa Beatu Żvier. Beatu Żvier illum il-ġurnata nisimgħuh parti mis-salmi u mill-vespri tal-festi prinċipali li jsiru fil-parroċċi. Ir-referenza tal-Beatu Żvier illum il-ġurnata nsibuh bħala Salm 111. Dan is-salm it-translation tiegħu huwa imbierek dan il-bniedem, jiġri huwa l-ftuħ tal-vespri tal-lejliet il-festa. Issa bħala festi li kienu jiġu iċċelebrati ġewwa l-Katidral u għadhom salhom il-ġurnata, nsibu il-konverżjoni ta' San Pawl li tiġi ċċelebrata lejn il-25 ta' Jannar jew kellha ġeneralment il-ħadd qrib dik id-data, l-Imnarja, il-festa ta' San Pietru u San Pawl ukoll dak iż-żmien kienet tiġi ċċelebrata l-festa ta' Sant'Agata. Fost dawn il-kompożituri nsibu wħud li jispikkaw fuq l-oħrajn.
Bħala maestri dik-kappella l-kbar u l-mużika tagħhom li tinsab ġewwa dan l-Arkivju tal-Katidral, nsibu lil Giuseppe Balzano li għandni kif tkellimt fuq u lil ħuħ Domenico. Wara nsibu lil Benigno Zerafa li huwa aktar popolari u wkoll lis-suċċessur tiegħu Francesco Zoppardi. Matul iż-żmien ukoll insibu lil familja Buġejja bħal Pietro Paolo Buġejja u Vincenzo Buġejja kif ukoll il-familja Vella li tnibdew mid-Dr. Giuseppe Vella kif ukoll Alberto u Luigi. Bħala mużika iktar pereżempju għal-qrib il-seklu barokk insibu li l-qudies kienet tkun f'partijiet għalija, fis-sens li l-manuskritt ma kienx ikun qudiesa waħda, però kienu ikun kirje għalija, pereżempju Agnus Dei għalija, eċċetera. Minn dak il-kompożituri li semmejt bħal Giuseppe Balzano, eccetera, insibu ħafna manuskritti relatati ma' dak li għandu x'aqsam mal-Katidral. Però għalkemm li aħna qegħdin nitkellmu fuq l-Arkivju tal-Katidral, insibu wkoll mużika sekulari. Mużika sekulari ġifieri dak li mhux sagru. Bħal mużika li tista' tindaq fit-teatri, mużika li tista' tindaq minn għall-orkestrazzjoni żgħira, ġir bħal 4 strumenti, u wkoll opera. Naslu fi żmienna. Ejja naraw kif din il-mużika qiegħda tinex illum. Illum il-ġurnata wieħed jista' jisma' din il-mużika speċjalment fil-ġranet tas-sajf meta ikun hawn il-festi fil-parroċċi. Aħna nafu li il-festi fil-parroċċi, il-festi ta' ġewwa mhux ta' barra, il-festi ta' ġewwa l-knejjes għadhom jindaqqu antifoni li jmorru għas-seklu 19 u 20, speċjalment minn dawn il-kompożituri li għadni kif semmejt bħal Buġejja kif ukoll Nani, għalkemm li ma kienx maestru dik-kappella tal-Katidral. Illum il-ġurnata tajjeb li ngħidu li ħafna parroċċi terġgħu jiġu għal mużika oriġinali li għandna hawnhekk ġewwa l-Arkivju biex il-mużika li qed tindaq tkun dik fuq il-forma oriġinali u l-orkestrazzjoni oriġinali, għax tajb li ngħidu li dak iż-żminijiet mhux kull instrument kien aċċessibbli. Pereżempju għandna mbagħad ikun hemm ħafna editions ngħidulhom, dak wieħed irranġa dak li jista' fuq x'għandu aċċessibbli għal dak iż-żminijiet. U aħna bħal-Arkivju qegħdin naħdmu biex ngħinu lil daw il-gruppi, il-parroċċi biex b'agreement speċjali wkoll ta' biex aħna nipproteġu il-mużika li aħna għandna ġewwa l-Arkivju, din il-mużika tista' terġa' tieħu l-ħajja kif suppost ġewwa l-parroċċa u fi żmien ovvjament għal xiex kienet miktuba, għax dawn kienu ovvjament bħall-antifoni kienu miktuba għal dik il-festa u għal dik il-knisja partikolari. Min barra l-mużika tal-maestri dik-kappella, f'dan l-Arkivju nsibu kollezzjonijiet oħra ta' mużika. Bħala mużika li nsibu ġewwa l-Arkivju, barra dawk il-manuskritti nsibu wkoll il-mużika stampata. Id-differenza bejn dawn iż-żewġ kollezzjonijiet hija li l-manuskritti huma miktubin bl-idejn imma l-istampata huma fuq ovvjament karti stampati. L-eqdem mużika stampata li għandna tmur lura l-1568 ta' Claudio Merulo li ġiet printjata ġewwa Venezja. Merulo kien Taljan u dan ġi tawħ il-pożizzjoni bħala l-organista prim tal-Katidral ta' San Mark.
U wkoll barra li kien organista kien ukoll pubblikatur bekk insibu din il-mużika stampata ġewwa l-arkivju tagħna kif ukoll kompożitur prim. Barra minn hekk insibu wkoll mużika stampata ta' Andrea Rinaldi li dan kien il-Majestro di Kappella tal-Katidral ta' Sirakuża kif ukoll hawnhekk tal-Katidral tal-Imdina. Hemm xi biċċiet mużikali mill-ġurnata tal-lum li qed jiffurmaw parti minn din il-kollezzjoni estensiva? Il-core collection biex ngħidu il-qalba tal-kollezzjoni kienet konsisti bejn wieħed u ieħor f'500 manuskritt. Fil-fatt, wieħed mill-ewwel kotba li hawn fuq l-arkivju mużikali jkomprendi biss l-ewwel 500 manuskritt li hawn fl-arkivju għaliex dik kienet il-qalba. Dawn kienu nstabu għal ħabta tal-1965 jew 68 f'kaxxaret fis-sagristija tal-Katidral għax ma kinux jafu bihom qabel. Kienu jafu li jeżisti l-arkivju mużikali, ma kien żmien fejn l-importanza għall-mużika barokka fi żmien meta nitkellmu fl-1960 għandek il-Konċilju Vatikan II, ftit qabel kien hemm motu propju, ġifieri riforma sħiħa fil-kompożizzjoni mużikali u daw kienu allura kompletament minsiħin. Imma meta fetħu sabu dan l-armadji kbar fil-katedral, sabu l-ewwel 500 manuskritt dew jagħmlu sorting, jinatfuhom, jippaġinawhom, qabdu studjużi jew mużikologi biex jeżaminaw l-eżaminazzjoni tal-kontenut u l-importanza tagħhom, irrealizzaw li kien hawn konċentrazzjoni rikka ħafna fejn tidħol il-mużika Maltija, speċjalment. U allura għajem l-interess biex min ried mod volontarju seta' jagħmel donazzjoni tiegħu. Nibdew naraw suċċessuri ta' ex majsi di kappella jew nies li jiġu minnhom jew li wirtu xogħlijiet mużikali jagħtu donazzjonijiet privati tagħhom biex ikunu aċċessibbli għal pubbliku fl-Arkivju tal-Katedral tal-Bardejjem, pereżempju, kollezzjonijiet bħal familja Nani li Paul Nani oġbu jagħti il-kollezzjoni kollha mhux tiegħu biss imma ta' missieru, ta' nannuh, ta' buż nannuh u tal-ewwel nanisti li kienu Malta. Kollezzjoni ta' Giuseppe Caruana, kollezzjoni ta' Josefa Bella Scolaro, kollezzjoni ta' Carmelo Pace. U dawn jikkostitwixxu f'madwar 6,000 manuskritt mużikali, ġifieri qed nitkellmu hawnhekk fuq madwar 60 metru ta' xkaffar kollu arkivju mużikali li ħafna minnu għalkemm li huwa katalogat u wieħed jista' jsibu fuq is-sit tal-arkivju, ħafna minnu għad trid jiġi studjat b'mod aktar approfondit. Bħalma dejjem għedna, ir-riċerka fuq il-kitbiet hija kruċjali biex nifhmu aktar l-istorja tagħna u minn fejn ġejna. L-Arkivju tal-Katidral tal-Imdina huwa milħuq minn ħafna riċerkaturi dawk li huma barranin u anke wkoll internazzjonali. Ħafna riċerkaturi jinteressaw ruhom fil-kompożituri Maltin bħal dawk li semmejt bħal Francesco Zoppardi, Benigno Zerafa, ukoll fuq l-istorja tal-arkivju u għaliex għandna ċerta rabta mal-Mediterran u mal-Italja. Fl-aħħar snin l-arkivju ħadem biex il-website u siti soċjali ikollhom informazzjoni kemm jista' jkun li tgħin ir-riċerkaturi. Min-naħa tal-mużika, il-katalgi u l-informazzjoni
l-iktar importanti fuq il-kompożituri u d-donazzjonijiet li kellna matul iż-żmien qiegħda kollha aċċessibbli fuq il-website u l-medja soċjali biex bekk ir-riċerkaturi kollhom informazzjoni bażika tal-mużika li għandna ġo dan l-arkivju. Wara talba li ssir mir-riċerkaturi huma jieħdlu biftehim mal-arkivju biex ikunu jistgħu jistudjawha bir-reqqa, jistudjaw l-istorja tagħha kif ukoll jagħmlu mezz biex din tiġi kkunċertata biex il-poplu jkun jista' jgawdi din l-istorja li għandna moħbija ġo dan l-arkivju. Biex nisimgħu biċċa mużika llum il-ġurnata, kull ma nagħmlu u li nnafsu buttuna jew tnejn. Iżda huwa importanti li nibqgħu napprezzaw dawn il-kollezzjonijiet li jiffurmaw parti mill-identità kulturali tagħna. B'hekk wasalna fit-tmiem programm ieħor. Narawkom għal-jmiss.